Il-Lawċin huma fost l-iktar persuni mdejqin bis-sitwazzjoni tat-traffiku f'pajjiżna. Fil-fatt, ftit iktar minn nofs qalu li law huma mdejqin iżda lanqas kuntenti. Sħariġ li sar mill-Gazzett tal-lum juri biċ-ċar li 52.1% jaħsbu li traffiku law wieħed ħażin iżda wis inqas tajjeb, fil-watt li 36.3% jħossu li m'hemmx kontroll tat-traffiku. Kienu biss 11.5% mill-Lawċin li jaħsbu li traffiku huwa kkontrollat. L-isħariġ jiffoka fuq kull żona madwar Malta u Għawdex, jiġifieri Tramuntana, it-Tramuntana tal-Port, ix-Xlokk, nofsinhar tal-Port u l-Punent ta' Malta. U Għawdex, kull zona taqbel li traffiku l-għawa pozittiv u lanqas negattiv, bl-inqas percentaġ f'din il-kategorija jkun ta' 52% fil-watt li l-ola ta' 75.9%. U fuq bażi ta' popolazzjoni Maltija u Għawċija kollha, 64.6% ta' dawk li parteċipaw f'dan l-istħarriċ urew sentiment ta' l-għawma negattivi iżda lanqas pozittivi dwar it-traffiku f'Malta, fil-watt li 14% jħossu li traffiku qed jikkawża sitwazzjoni negattiva. L-istħarriċ wera wkoll li dawk li joqogħdu fiċin il-proġetti li għaddejjin bħalissa fil-Marsa, ħattart u r-Rabat huma l-aktar pożittivi dwar sitwazzjoni tat-traffiku f'pajjiżna.